u jiena li hu pożittiv ħan appoġġjah. Li hu għal-ġid tal-poplu Malti għawċi kollu m'għandi problema ta' xejn illi nappoġġjah. Jiena mhix tip ta' bniedem naħa ngħid li kollox ħażin, fejn isir tajjeb u fejn ħajkun hemm miżuri tajbin fil-budget, jiena m'għandix problema li nappoġġhom. Dan qalu Alex Borg f'intervista fuq il-Media Nazzjonalista ftit jiem wara li kien laħaq kap nazzjonalista, iżda mit-jum biss wara dakinhar spiċċa kiser din il-weda u fil-Parlament it-tlieta filgħodu u l-Oppożizzjoni li jmexxi ivvutaw kompletament kontra il-budget għas-sena d-dieħla, tant li dan spiċċa jgħaddi biss bis-saħħa tal-vot tan-naħa tal-Gvern. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li din kienet mill-ġdid konferma ta' kemm fil-Partit Nazzjonalista ma nbidel xejn li fil-wiċċ ta' min imexxih. Intqal li dan l-aktar budget soċjali fl-istorja bl-għajnuniet u l-investimenti inklużi fih fost ħafna aktar se jibdew jitlu fis-seħħ mill-bidu għas-sena d-dieħla grazzi biss għal-vot tal-Gvern. Din id-differenza li kull ma jmur qed tkompli toħroġ ċara. Gvern Laburista dejjem fuq naħa tan-nies u Partit Nazzjonalista ostaġġ tal-politika negattiva tiegħu temm jgħid il-Partit Laburista.